Il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea preżedut mill-Presidenza Maltija laħaq ftehim li jirrevedi għall-ewwel darba il-qafas finanzjarju ġenerali għan-nefqa tal-Unjoni. F'dan il-każ għat-terminu bejn l-2014 u l-2020. Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech li presjeda l-laqa saħaq li l-qbil li ntlaħaq huwa essenzjali u fundamentali għaċ-ċittadin Ewropew għaliex ir-reviżjoni għandha lan li tagħmel il-Baġit Ewropew iktar effettiv meta jirrispondi għall-isfidi preżenti tal-Unjoni filwaqt li jkun flessibbli biżżejjed għall-isfidi li jistgħu jinqalgħu. Dan hu ftehim milli ntlaħaq wara negozjati twal tant li l-Presidenza preċedenti ma rnexxilix tilħu. Aħna qed indirizzaw problemi tal-immigrazzjoni, tas-sigurtà kif ukoll tal-tkabbir ekonomiku u dan huwa preċiżament it-tip ta' prioritajiet mhux li huma tagħna biss u aħna qed nirriflettuhom kif għandu jkun il-budget bbażat il-ġdid imma wkoll huma prioritajiet taċ-ċittadin. Allura dan ir-review li qed nagħmlu qed jidher ċar li aħna qed naraw x'inhuma veru l-prioritajiet li ċ-ċittadin qed iħossu qed nirriflettuhom anki fil-budgets tal-futur. Fost oħrajn l-Istati membri qablu li n-nefqa l-migrazzjoni, it-tisħiħ tas-sigurtà u l-ħarsien tal-frontieri tiżdied biktar minn 2.5 biljun euro, filwaqt li kważi 1.5 biljun euro oħra kienu allokati għal programmi li jindirizzaw il-problema tal-migrazzjoni fil-pajjiżi minn fejn jitilqu l-immigranti. Iktar minn 2 biljun euro se jkunu investiti biex l-ekonomija tkun stimulata u jiżdiedu l-postijiet tax-xogħol permezz ta' programmi bħal Youth Employment, Horizon 2020 u Erasmus+. Issa jmiss biss li din ir-reviżjoni tkun approvata mill-Parlament Ewropew qabel il-Kunsill jimplementa l-bidliet vot unanimu. Madankollu l-Baġit Ewropew għall-2017 diġà jirrifletti ż-żieda fl-allokazzjonijiet tal-kategoriji rispettivi fil-qafas finanzjarju ġenerali.